Jien Sister Teresa insellimlek u nilqek għall-aħħar programm tagħna sejjaħtilkom ħbieb il-paċi miegħek. Nibdew billi nsejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Insellem il-ġown illum għax Romina ma setax tkun magħna u vera ringrazzjajnija ta' dak li għamlet magħna u nirringrazzjak ġown li sa tkompli bid-dover tiegħek biex ekku tassistina f'dan l-aħħar programm tagħna. Grazzi Sister, bi pjaċir nieħu semm ukoll f'dan il-programm. Nfakkar lis-semmija li iżjed il-qudiem niftħu l-linja tat-telefon, però minn issa tistgħu wkoll tibagħtu l-messaġġi tagħkom b'xi kelma li tkun qed tolqotkom nżommu mas-suġġett. In-numru huwa 7979 Grazzi ġown ekusa is-semmija ninġabru biex ngħidu talba lill-Ispirtu Santu fil-bidu ta' din il-lezzjo divina tagħna tal-lum. Ejja, Spiritu Qaddis, umlini bil-qawwa tal-preżenza tiegħek. L-istess kif narajt il-50 inti kont imlejt lill-ewwel insara. Ejn nitbattal minn dak kollu li hemm ġewwa fija, mill-pjanijiet u l-proġetti kollha li nagħmel għalija nnifsi u għall-oħrajn, għax b'hekk biss inkun nista' nilqa' aħjar il-kelma li se tagħtini. Dawa li moħħi biex nifhem il-messaġġ li għandek għalija u kebbis li qalbi biex inwettqu f'ħajti u f'dik ta' ħuti. Dan għall-akbar glorja tiegħek. Amen. Eżis semmija, għal darboħra mi għajdaħalli ma'allem tagħna Ġesu, bl-imħabba kollha jixtieq jakkompanjana f'din il-lezzjo divina li se nagħmlu flimkien. Dejjem issiblu fuq fommu dik il-kelma sabiħa biex itennija lili u lilek. Kemmu sabiħu ta' erf kbir li timxi miegħu. Dan Ġesu ma jħallik nieqsa minn xejn tafux. Jgħidlek il-ħin kollu simgħu sew. Inħobbok jgħidlek, int minn int għamilt inħobbok. Dan Ġesu li mallem tagħna jieħu paċenzja kontinwa bin-nuqqasijiet tiegħi u tiegħek. Dan li mallem tagħna Ġesu u infinitament mimli ħniena. Kemmu sabiħ, kemm nixtieqek intikom dan il-parir qabel ma ninfirdu hekk illum l-aħħar programm tal-iskeda li tippruvaw titħlu f'din l-intimità ma' dan Kristu tagħna. Dawk li jfittxu lil Alla iva għandhom ikollhom xewqa l-ħin kollu li jsegwu l-passi ta' dan Ġesu Kristu Qaddis tagħna f'kollox. Iva żissemmija rridu nifhmu li d-dixxiplu huwa dak li bil-mod il-mod b'ħafna paċenzja imma wkoll b'ħafna determinazzjoni jidħol f'sintonija ma' Ġesu Kristu b'tali mod li jibda jirraġuna, jaħseb, iħobb, joħlom u jitkellem bħalu.
Dan Kristu tagħna li hu preżenti fostna jaġixxi bla ebda stunaturi tafux. U jien u int ukoll jeħtieġ bħalu nitalmu naġixxu bla stunaturi. Nitolbuh jagħtina l-erf qaddis tiegħu ħalli jenna nidħlu f'sintonija miegħu. Ovvjament dan mhux xogħol ta' ġurnata imma proġett li jista' jseħħ bil-mod il-mod iva bil-għajnuna tiegħu iseħħ. Dejjem jekk hemm ir-rieda tajba tagħna. Imma biex tidħol f'sintonija miegħu biex tqabbel ħajtek ma' dik ta' Kristu xi trid tagħmel? Trid titgħallem, tinfatam minn dak kollu li jagħti gost, għax l-importanti mhux il-gost, imma li taraf tagħmel dejjem ta' tkun xi tkun is-sitwazzjoni, tagħmel dejjem ir-rieda t'Alla. Dan hu l-ħobż veru li jitma' u jxebba lill-bniedem. Fi kliem ieħor, dan Ġesu qed jgħidilna li ma jistax ikun li tfittex dejjem il-gost u l-kapriċċ ta' moħħok. Għax inkella qatt ma tkun tiġbaħ lill-imgħallem tiegħek, inkella qatt ma tkun ħilsa bħal ma kien ħieles hu. Ma dejjem tibqa' l-sir tal-ġibdiet tiegħek li jbandluk l-hemm u l-hawn il-ħin kollu. U tagħmel mhux dak li jgħidlek moħħok u qalbek, imma dak li jridu l-istinti tiegħek. Ġesu hawn preżenti fostna bħalissa qed jgħidlek kemm nixtieq iddur lejja b'aktar imħabba u fiduċja. Kristu l-maħbub tagħna iridilna l-ġid, naċċettaw dan l-invitt tiegħu. Eżis semmija. Aktar ma ssir taf lil Kristu, aktar issir tħobbu u aktar ma ssir tħobbu, aktar titwielet fik ix-xewqa li tkun bħalu u toġbu f'kollox. Hekk magħmula l-imħabba min iħobb irid ikun jaf dejjem fuq il-maħbub tiegħu mhux veru, u aktar ma jsir jaf fuqu, aktar ikun jixtieq isir bħalu. Sfortunatament, hawn ħafna li ma jimpurtajhomx minn dan Ġesu Kristu. Għalihom il-flus, karriera, dar, faċendi, tfal, safra jiġu kollha qabel Ġesu Kristu. Eżis semmija, mhux biżżejjed kif ħafna jaħsbu li il-qudiesa tal-ħadd u qrara forsi darba kultant le ftit wisq. Hawn min jgħidlek mhux biżżejjed għalfejn tisseġera. Hija ħasra. Ejjew eżis semmija, ninaqdu ma' Ġesu Kristu l-maħbub tagħna u nerġgħu nistiednu l-Omna Marija għax hi trid tkun li tiggwidana biex nersqu dejjem iktar lejbina Ġesu u nistiednuhom biex flimkien magħhom nagħmlu din il-lezzjo divina. Għandna silta llum verament sabiħa u tikkommovik li se noħduha mill-Vanġelu ta' San Mattew, kapitlu 11, versi 25 sa 30, silta li ġib it-titlu Jien ta' qalb ħelwa u umli. Niftħu widnejna sew u naraw li mallem tagħna xi jrid jallimna llum. Se nindunaw f'din is-silta li meta Ġesu tagħna kien fostna u beda jħabbar is-saltna tiegħu sab oppożizzjoni kbira mill-poplu ta' Iżrael, b'mod speċjali mill-orrif tal-liġi mill-kbarat tagħhom. Din is-silta se nisimgħu lil Ġesu tagħna jinfex finnu ta' ferħ lill-Alla missieru tal-li joġbu jarra fil-kelma tiegħu li ċkejknin il-foqra batuti u jkompli jistieden lil dawk li huma imħabtin u mtaqlin bil-pis tal-liġi biex jintelqu fidejh u minnu jitalmu it-tjiba u l-imħabba li tista' twassalhom għal paċi u l-libertà vera. Bil-banda l-oħra din hija silta li fiha rridu nirriflettu u naraw liema kelma jew frażi se tolqotna fiha semmija. Hija silta li fiha aħbar sabiħa, aħbar tajba, għal min imma għall-umli, għal dawk li huma mwarba li huma xejn fil-qis tad-dinja. Dawk li huma l-aħħar quddiem Alla dawn imma huma l-ewwel u huma tassew eqreb lejn l-erf veru li jagħti l-ħajja ta' dejjem. Iva,
dawn huma eqreb minn dawk li għandhom biex jixtru d-dinja u huma minfuħa bihom infushom. Wieħed mill-momenti ta' ferħ kbir li ġarrab dan Ġesu tagħna u li huwa wkoll dan li sa nsemmu imniżżel fis-silta tal-Vanġelu li sa nirriflettu huwa appuntu meta hu nduna il-missier kien għażel il-fqajrin l-umli dawk li ma jsibuhiex bitqila biex jifmu u jarfu l-missier tiegħu. Kristu jifraħ għax dawk li huma baxxi sa jitollew waqt li dawk li huma dejjem minn fuq jitbaxxew iva u jitniżlu. Il-ħajja żissemmija tinsab għand il-missier u min jaraf li l-missier jaraf il-ħajja li ma tispiċċa qatt. Din hija l-iktar aħbar sabiħa tal-ħajja li jista' jilħaq il-bniedem. Hemm ħafna toroq li jgħidu li jieħdu lejn il-milja tal-ħajja, imma waħda minnhom biss vera li ma hi dik li tgħaddi minn Kristu. U dan Ġesu Kristu biss li jaħodna għand missieru, kif se nisimgħu fis-silta tal-lum. Li benġi propju biex jurina min hu l-missier. U biss jista' jurihulna għax hu biss raħ, anzi hu l-missier huma ħaġa waħda dejjem jgħidilna, għalhekk l-ikbar xewqa tiegħi u tiegħek għandha tkun li narfu dejjem aħjar u b'mod aktar ċar il-misteru ta' Kristu, għax il-missier fih wera ruħu. Min jaraf lil dan Ġesu Kristu il-qaddistana jaraf lil missier. M'hemmx triq oħra issemmija biex aħna niksbu is-salvazzjoni tagħna. Permezz ta' dan Kristu irridu narfu minnu dan il-missier u rridu kontinwament inwettqu ix-xewqa tiegħu. Ejja inkomplu ir-riflessjoni tagħna waqt li ġew taqranna s-silta mill-Vanġelu ta' San Mattew, Edna, kapitlu 11, versi 25 sa 30. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom riċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien mogħti lili minn missieri u ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier, kif ħadd ma jaraf lill-missier jekk mhux liben. U dak li lilu liben irid jarrafulu. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli u intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom għax il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. Eżis semmija, jolqtu gvern f'din is-silta u ġveru, il-kelmiet mimlija mħabba u modrija li qed itenni Ġesu dakinhar lil-folla, illum lili u lilek. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Il-bulej mhux qed jirriserva dal-kliem għal xi ħadd minn ħbiebu le, imma qed jgħidu lil kull min wajjien u makkes fil-ħajja. U min jista' jħossu li għandu jibqa' barra minn din l-istedina min? Il-mulej jaf kemm tista' tkun jibsa l-ħajja. Jaf li hemm ħafna ħwejjeġ li taqlu l-qalb, delużjonijiet u ġrieħi tal-passat, pisijiet li taqluna, ħtiġijiet u ħtijiet ekku li konna nġorru fil-preżent u anki tħassib dwar il-futur. U d-dim dan kollu l-ewwel kelma tal-Aziz tagħna Ġesu hi stedina biex niċċaqalqu u nirreaġixxu. Ejjew qed jgħidilna li żballu li meta l-affarijiet imorru ħażin nibqgħu kultant ċassi mitlu inem.
tidher ħaġa evidenti, imma kemmu diffiċli li tirreaġixxi u tieħu azzjoni. Mhux faċli veru, fil-waqt itmudlama, ħaġa naturali li ninalqu fina nfusna, newdnu dwar kemm il-ħajja hi inġusta, dwar kemm l-oħrajn huma ingrati u kemm kifra d-dinja. Il-kol kemm aħna nafuh dan. Imma jekk nibqgħu magħluqin fina nfusna naraw kollox iswed semmija, allura nispiċċaw ukoll biex insiru familjari ma' swed il-qalb. Imma Ġesu jrid joħroġna minn din id-dalma semmija u għalhekk jgħid lil kull wieħed u waħda minna ejja għandi. It-triq tal-ħelsien tinsab fir-relazzjoni, fil-li toħroġ idejk, fil-li terfa' ħarstejk lejn min iħobbok tassew. Infatti, mhux biżejjed li noħorġu minna nfusna, hemm bżonn semmija nkunu nafu fejn sejrin, għax bosta huma destinazzjonijiet illużorji, wedu, distrazzjoni għal ftit ħin, ituk ċertezza tal-paċi u jtuk id-divertiment, imma iħalluk fis-solitudni li tkun bdejt biha. Huma nar tat-tiben. U għalhekk li Ġesu jurina fejn għandna mmorru fejn, ejja għandi. U ħafna drabi quddiem it-toqol tal-ħajja jew sitwazzjoni li tnikkitna nippruvaw nitkellmu ma' xi ħadd li jismana, ma' ħabib, ma' espert u ta' ġid kbir li nagħmlu dan, imma ma ninsewx lil Ġesu, ma ninsewx nirrikorru leh u nirrakkontawlu ħajjitna inqedu fideh lil persuni u s-sitwazzjonijiet. Forsi fil-ħajja tagħna hemm ukoll xirqajja li qatt qabel ma ftaħnihomlu u li baqgħu mudlama għax qatt ma raw id-dawl tal-mulej. Kull wieħed u waħda minna għandha l-istorja tagħha. U jekk xi ħadd għandu din ir-roqa mudlama ifittex bil-ġiri lil Ġesu, immorru għand dan il-personaġġ, mimli ħniena, immorru għand saċerdot iva mela obbligati immorru, imma mmorru għand Ġesu wkoll, irrakkuntawlu kollox, gergru miegħu kemm tifilħu, miegħu ma jimpurtax u jifmek. Illum qed jgħid lil kulħadd kuraġġ, tħallix it-toqol tal-ħajja jafġek. Tingħalaqx quddiem il-beżat u d-dnubiet, imma ejja għandi. U jistennina dejjem, mhux biex iħolli l-problemi tagħna bil-maġija ta', imma biex isaħħaħna quddiem il-problemi tagħna. Ġesu ma jneħħilniex it-tabija tal-ħajja, imma id-dieqa tal-qalb iva jneħħiha. Ma jneħħilniex is-salib, imma x'jagħmel? Iġorru magħna u miegħu kull piż isir ħafif tafux, għax hu is-serħan li qed infittxu. Meta Ġesu jidħol fil-ħajja tiegħek tiġi l-paċi, dik li tibqa' anki waqt il-provi, waqt id-batijiet. Immorru semmija għand Ġesu intuħ il-ħin tagħna niltaqgħu miegħu kuljum bit-talb, bid-dialogu mimli fiduċja u personalment insiru mitħla tal-kelma tiegħu. Infittxu mill-ġdid mingħajr biża' il-maħfra tiegħu, nitrejqu bil-ħobbs tal-ħajja tiegħu u nħossuna maħbubin, inħossuna mfarġin minnu. Huwa hu nnifsu illum li qed jitlobna dan kważi b'insistenza. Itennih mill-ġdid fit-tmiem l-Evanġelu tal-lum meta jgħid talmu minni u intom issibu il-mistrieħ għal ruħkom. Nitalmu semmija, immorru għand Ġesu, ma ninsewx, infittxu il-mistrieħ veru fih. Tenna namlu dan, il-Verġni Marija Omna li dejjem tieħu ħsiebna meta nkunu għajjanin u makusin biex takkompanjana għal Ġesu.
Nifqu ftit eżis semmija ħan nisimgħu silta mużikali verament sabiħa li se tkompli tenna nirriflettu fuq dak li smajna fis-silta tal-lum. Namlu attenzjoni għal klim li fiha, is-silta jisimha Infaħrekom issir, infaħru aħna wkoll flimkien magħha. Koġob ir-rida tiegħek, iva koġbokom issir lill-misteri tas-saltna taħbihom lil min jifhem imma koġbok li tarrafhom li ġkejknin. Kollox kien mod ilili, iva kollox kien mod ilili, kollox kien mod ilili mill-missier. Kollox kien mod ilili mill-missier, ħadd ma jista' jaraf mill-missier, jekk l-ben ma jarafux. Ejja għandi intom il-kol li tinsabu imħabbin taqlin, intom fija issibu il-mistri. Ejja għandi unserraħkom il-kol. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni għax jiena taqal ħelwa uli, għax il-madma tiegħi ħelu u l-bis tiegħi hu ħafif, talmu minni u nurikom kif. Infaħrekom issir sin tas-sema u tal-ard li inti dawn il-ħwejjeġ mod bejthom lill-għorrier, imma inti rrevelajthom, spjegajthom u għarrafthom lil dawk li huma ġkejkna, iva rrafthom li ġkejknin. Eżis semmija, ekku ejjew dawn il-kliem inkoraġġanti nerġgħu nirrepetuh. Ejja għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin. Intom fija ssibu l-mistrieħ, ejja għandi unserraħkom il-koll. Kemmu sabiħu ta' kuraġġ dal-kliem li qed jistedinna għalih li mallem tagħna Ġesu. Inkomplu nirriflettu fuq ftit ħsibijiet oħra minn din is-silta verament sabiħa. Dan Kristu li għandu qalbu verament ħelwa u umli jixtieq jarrafna minu Alla jekk inkunu umli quddiemu. Dan Ġesu li nagħtijaw jammar fina mal-Missier u l-Ispirtu Santu. Kif nafu d-dinja tażel nies ta' kultura u rrif, nies ta' pożizzjoni għolja fis-soċjetà, iżda Ġesu jażel lill-imsejknin batuti maħqurin lilhom jgħid ejja għandi u nserraħkom. Ġesu ma jsejjax leh nies gburin, nies mimlijin bihom infushom iżda lill-umli. Kemmu sabiħ dan id-don tal-umiltà. Għax hu stess kif jgħid għalih innifsu fl-Evanġelu li qed nirriflettu fuq illum, jien ta' qalb ħelwa u umli. Nafu li hu sultan, mallem, sit, iżda fuq kollox dan Ġesu il-qaddis tagħna
u ħabib ħanin tiegħi u tiegħek. Għazzarda jgħidilna insejħilhom ħbieb. Is-saltna ta' Ġesu li ġiet fostna isaltna kwieta u paċifika. Ekku kienet dejjem stennija ta' dinja li tkun ġusta mal-imkasbrin u maż-żgħar. U allura naraw lil dan Ġesu meta ġie fostna bħala l-Messija sultan ġust u rebbieħ. Ma jiġix bħal slaten tal-art li jafġu lil minu taħtu, li jridu l-gwerer u l-ġlied, il-firda u l-mibeda. Le, jiġi umli u riekeb fuq ħmar bħal l-ifqar fost il-fqar, fuq felu ta' ħmar. Iftakruh f'ħatt il-pal rajnieh umli fost l-umli. Dan Kristu li mallem tagħna is-semmija jiġi biex jeqret il-gburija u jxandar il-paċi lil ġnus u jgħidilna is-saltna tiegħi, is-saltna universali li tħaddam fiha bnedmin minn kull poplu u ġens. Xorti kbira dik tagħna jekk inkunu parti minn din is-saltna qaddisa li għad insibu ruħna fiha meta l-mulej sejħinna għal għandu. Però din is-saltna is-semmija trid tibda minn hawn. Ġesu jgħidilna li hu ġie fid-dinja biex iwettaq is-saltna ta' Alla u sejjaħ lili u lila f'din is-saltna. U xi tkun ix-xorti ta' dawk li jersqu lejn Ġesu? U x-xorti kbira tkun. Għax għalkemm Ġesu ma jeħlisniex mill-madma tut-toqol tal-liġi u tal-ħajja, iżda jurina li l-liġi tiegħu hija eħfef minn dik tal-Fariżej. Il-liġi ta' Ġesu is-semmija hi bbażata biss fuq l-imħabba. U stess jagħti l-għajnuna lil min jersaq leh. Għaliex? Għax propju verament qalbu tajba iħen jaħfer u jgħin. Imbagħad lil dawk li jkunu umli li jilqgħu il-kelma ta' Alla kif qed nippruvaw nagħmlu aħna llum. Alla stess jarrafna il-ħwejjeġ tas-sema. Kif jarrafhomna? Permezz ta' Ibnu. Smajnieh lil Ġesu tagħna f'din is-silta li qed nirriflettu fuqha llum. Inrod ħajr lill-missieri jgħid. Jgħidlu nfaħrek missier. Sid is-sema u l-art talli inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min hu għaref u għarrafthom lil min hu ċkejken lil min jaċċettak. Iva s'issemmija. Min jidillu li hu għaref u jifhem bħalma kienu l-Fariżej ta' żmienu, dan u mimli bih innifsu. Dan ma jiftaħx moħħu biex jilqa' r-rivelazzjoni u Alla ma jarrafx lilu nnifsu lilu. Iċkejken u dak li jumli li jbaxxi rasu quddiem Alla u jilqa' kelmtu. Lil dak iva, is-semmija Alla tagħna mhux biss jarfu imma jammar fih. U x'jarrafhom Alla permezz ta' Ibnu lil dawk li jiċċekknu qudiemu u jarrafhom lilu nnifsu. Mela min jilqa l-aħbar it-tajba ta' Kristu, dan jara fl-Alla u jarfu kif ħabru Kristu. Kif ħabru Kristu? Ħabru kif qed nisimgħu bħala Alla tal-imħabba li jridna nkunu salvi, li jridna ngħixu għal dejjem, li jridna nakkwistaw il-post li żmien ilu ġie mħejji għalik u għalija fis-saltna fil-ħajja ta' dejjem. Tajjeb inkunu nafu is-semmija li din il-ħajja ta' dejjem ġat insab fina ta' hemm l-Ispirtu ta' Alla jammar fik u fina, għatu kasu. Hija ferħa li l-Ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-imwiet imbagħad se jqajjem għall-ħajja wkoll il-ġisem tiegħi u tiegħek. Dini mela x-xorti kbira, l-aħbar sabiħa jekk aħna ta' Kristu fina jammar il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imma aħna rridu nagħmlu l-almu tagħna. Ma ninsewx li aħna msejħin is-semmija mhux biex ngħixu u nissodisfaw il-ġisem imma biex noġbu l-Alla, biex nagħmlu dan hemm bżonn li jinqered fina l-bniedem il-qadim ta' dnub biex ngħixu l-bniedem il-ġdid fejn jammar l-Ispirtu Santu. Iva s'issemmija ejjew bil-qawwa kollha tagħna nożżu din il-ħajja ta' qdusija u noqogħdu attenti li ma nitilfuhiex.
Punt ieħor qed issemmija li nħoss li Ġesu preżenti fostna irid itennilna b'insistenza u dan. Biex quddiem il-problemi ma nitfixklux, ma nippanikjawx, nagħmlu bħal xi persuni proprju nitqajt ma' bosta tul ħajti li fil-mart, mewt, ġlied, finanzi u problemi ta' kull xorta ma jitilfux il-paċi u lanqas jippanikjaw, sempliċiment x'jagħmlu daw, imorru għand Ġesu, jobduh. Mhux hekk qalilna hija għandi intom li tinsabu mħabtin u mtaqlin ħalli nserraħkom. U hekk irridu nagħmlu jiena u int. Impoġġu l-problemi f'idejh. Dan ifisser li nitolbu lilu biex jenna nħollu l-problemi tagħna u Ġesu il-maħbub tagħna tibżawx, immexxi lili u lilek pass pass għas-soluzzjoni. Sikwit forsi jiġrilna li l-kelma ta' Ġesu imdawra mill-Vanġelu kif kienet dik tal-lum ma tantx forsi nagħtu każ u veru. Imma la darba qed itennija hu stess nobduħu nagħmlu dak li jgħidilna, immorru għandu u nindunaw li fil-qalb tagħna titnissel ċerta paċi u tranquillità għax ma neħdux l-affarijiet bil-kbir, bis-serjetà, għax hemm hu li kapaċi joħodhom bis-serjetà imma kif jaf jagħmel hu. L-aħħar punt li nixtieq nitkellem fuqu u dwar il-frażi sabiħa li ħarġet minn fom Ġesu meta qal jien ta' qalb ħelwa u umli. Min hu l-veru umli? Jeżistu nies umli. U dawn huma ftit u mhux li kien inkunu fosthom eżis semmija. Dawn jafu huma min huma, jafu li huma nies dajfa, anke jekk ħadd ieħor jaħsibhom kuraġġużi, jafu li huma limitati immens, jafu li huma midinbin, jafu wkoll li twildu mmarkati minn ġibdiet imdalma u jixtiequ kieku jibdlu lilhom infushom imma jafu li m'għandhomx saħħa jagħmlu dan. Jew narfu aħna wkoll eżis sembija nkunu umli. Dan kollu però ma jġalhomx jobodu lilhom infushom ma jaċċettaw il-qagħda miżera tal-bniedem għax jafu li huma biss ħlejqa. Aħna biss ħlejqa ta' Alla eżis sembija, aħna limitati. Lum li jaf però li Alla jieħu ħsiebu. Mela dawk li jarfu x-xejn tagħhom huma lum li veri tal-art. Lum li huma fis-sliem għax jafu li s-salvazzjonu tagħhom, il-bidla fin-natura tagħhom għalkemm tiddependi mill-liva tagħhom mhix biċċa xogħol tagħhom. Jafu li impossibbli għalihom jibdlu lilhom infushom u m'għandhomx pretenzjonijiet dwar dan. Hekk irridu nkunu aħna umli. Nafu li s-salvazzjoni tagħna għalkemm tiddependi mill-liva tagħna imma mhix biċċa xogħol tagħna. Nafu li impossibbli għalina li nbidlu lilna nfusna weħedna. M'għandux ikollna pretenzjonijiet dwar dan inkunu umli għax l-umli simgħuha di jiskopri xi ħaġa meraviljuża. Jiskopri li Alla iħobbu hekk kif inhu. Alla ma jitqarras minni u minnek. Alla jirrispettana immens. Alla jadirna u jifhimna. Imma għalkemm Alla jħobbna kif aħna, ma jixtieqx li aħna nibqgħu kif aħna, dan importanti. Alla jħobb lill-bniedem u umli mal-bniedem u ma jippretendix minnu għax jafu. Imma Alla jobgħod id-dnub, Għaliex? Għax jaf li id-dnub qiegħed joqtlu kuljum. Għalhekk l-umli, waqt li jaf li hu mhu xejn u dan mhux bil-paroli għax hu tgħallem mill-esperjenza tal-ħajja u mhux bniedem ingannat, jaf ukoll li Alla miegħu. Alla hu l-allejat qawwi tiegħu u mhux għadu tiegħu. L-um li jistenna minant Alla dak li hu jaf li mhux kapaċi jakkwista hu għalih innifsu. Hekk iridu nkunu eżis sembija. L-umli u ċkejken jaf kemm għandha raġun il-kelma ta' Alla meta tgħid. Jekk il-mulej ma jibniex id-dar, għalxejn jitħabtu l-bennejja. Huma l-umli li jemmnu f'Messija umli, huma ċkejknin tal-art li jarfu l-Messija meta ġie. Il-kburin, il-kotra,
stennit messija politiku għax kienet fittex il-ħajja fl-affarijiet materjali fil-ħwejjeġ tad-dinja. Lum li ndunaw li l-jasar tal-bniedem mhux materjali imma spiritwali. Il-jasar eżis semmija tiegħi u tiegħek mhux li ma jkollniex flus biżżejjed, anke jekk danu ta' tbatija. Il-jasar mhux li m'għandekx familja kif tixtieqha, jew każbrulek id-drittijiet tiegħek, jew m'hemmx ħelsien f'pajjiżek, anke jekk dan kollu iġiel lil bniedem ibati. Imma l-jasar tagħna eżis semmija u ferm aktar profond. U malum li għandu majnejn biex jaraw dan. Kieku l-jasar tal-bniedem kien dak li semmejna kieku Kristu kien jaqbad l-armi u jitqabad biex jeħles il-pajjiżu mill-ħakma ta' Ruma. Kieku l-ekonomija kienet li teħles l-bniedem bħalma jemmen il-bniedem modern tal-lum, kieku flok ma kien jgħid lin-nies dan Ġesu tagħna biex ibijaw ġidhom, kien jgħidilhom gezzu, aħdmu, ibnu mħażen ikbar biex tiġbru l-ħsad, biex ikolkom garanzija għal-futur. Eżis semmija, Kristu ġie mhux għal dan li semmejna, imma biex jeħles lilek mid-dnub tagħna, għax kien jaf li dan hu l-veru jasar li jkitt lill-bniedem u jagħmlu egoista, inkapaċi li jħobb lill-ieħor meta l-ieħor joqtlu bl-aġir tiegħu. Kien dan li ddiżappunta tant nies bi Kristu kemm fi żmienu kif ukoll illum. Quddiem l-inkomprensjoni tan-nies, quddiem il-fatt li ħadd ma seta' jifhmu li ben ta' Alla baqa' umli, baqa' jader, jifhem, jirrispetta. Il-figura ta' Ġesu kienet differenti minn dik li kulħadd kien qed jimmaġina. Il-Messija kellu jasal mhux riekeb fuq karru tal-gwerra imma fuq felu ta' ħmara umli kif ġa semmejna. Ejjew nindunaw li l-missjoni vera tal-mibgħut kienet li jeqret il-mewt minn qalb il-bniedem, jeħlisna mill-biża' tagħha, jaħtaf minn ġofina il-bżonn li naħsbu għal rasna l-ewwel u jallimna inħobbu lill-ieħor hekk kif inhu l-istess kif iħobbu Alla. Dan ikun il-veru sliem. Jekk inkunu eżis semmija ċkejknin u umli nifirħu fil-mulej għax nafu li anke jekk għaddejjin minn wietmu dlam dan Ġesu li mallem tagħna dejjem jerfa' lill-imsejken u wetta għejt miegħu iqajmu bħalma għamu fil-għajt. Ejjew ikollna fiduċja minn ħalaqna u ma naħsbux ħażin fih. Dan mhux faċli. Din hi grazzja semmija li mhux kulħadd għandu. Imma jekk lil mulej Ġesu nitolbu ilu bil-ħeġġa ikun pront jagħtihilna żgur. Grazzi lil Sister Teresa li tatna hekk din il-lezzjon sabiħa. Nistiden lilkom eżis semmija issa biex jekk joġobkom iċċemplu u taqsmu magħna xi ħaġa dwar dan is-suġġett li kelmitna dwaru s-sister tistgħu tagħmlu dan il-linja miftuħa 21-45-3106 2145-3106. Tistgħu wkoll tibagħtu messaġġ fuq 7979-1023. Però importanti biex
it-telefonat ikunu riservati dwar is-suġġett li qed nitrattaw illum. Mela għandna xi ħadd fuq linja. Hello, Radio Marija. Hello, sekonda. Hello, John. Iva. Id-dispiċini għas naqbat, meta kien hemm sera u x'ismu. Fader Antoine. Fuq TV. Fuq nistgħu fuq program fuq TV. All right, okay. Messaġġi tiegħi. Ġara ħaġa dictionary on, ġaġa. Ma nistax nuża l-mobile. Okay, però għalissa ta' ħalli nħallu. Naf, imma jiena biex kun foħħok. Għax inti ġiri tkellim fuq TV. All right. Ta' ħalli nżommu ma' suġġett ma' f'din il-lezzjoni qed nagħmlu bħalissa, ta'. Make my point clear. Okay. X'jagħmlu kienu għamlu il-programm ħadu. Okay. Issa ngħaddi l-kumment tiegħek, ta'. Okay. Jixtufni ħafna ta' Sister Teresa. Ħafna. U kħet nismaħħa ta' ġviri. Ringrazzjak taħi. Thank you, sister. Grazzi Marija. Dan il-programmi u l-koll. Fuq il-computer. Mux vera. Dak eħek. Fil-fat, ekkon bdejt eħel bil-bidu. Ek bdejt. Xi 10 snin ilu dak. Ilu, nistaħħar, nindejma di Marija. Roset. Alright, thank you very much. Grazzi ta' grazzi. Thank you. God bless you. Hello, Radio Marija. Hello, bonjour. Hello. Hello. Nselmulek. Radio Marija? Iva. Hello. Iva, qed isimek ta' qed isimek Sister tantx Teresa. Hello, proset. Nirringrazzjak. Inkollu jgħid fir-radio intom tinkollu tajdu. It-tokkeda li qegħdin fallissa qegħdin abbun qegħdin fid-deżert u vera x'inha hekk tħossni bħalissa. Allura x'inhi l-istep li ġejja aħna? Fis-sens ma nafx jiena inkollu fid-deżert jew inkollu. Meta tajt Dan il-poplu talla sa jiġri minnu. Aħna sa jiġri minna? Għax bħalissa din ħafna fid-deżert vera. Ma nafx mhux qed tiġrili. Issejjaħ il-mulej, ma ssibux, hija tem, ta' fordiri ma. Ibsa, ibsa. Pero il-mulej jħobb jistaħba, ta' jħobb jistaħba. Ilu jistaħba? Ilu jistaħba. Ilu jistaħba. Imma hemm ukoll hemm ħanajdlek. L-importanti. Hemm ikun naf. Hemm ikun, imma l-affarijiet tiffejshom waħdek ifhimni. Fimt? Le ma tkunx waħdek, ta' ħanajdlek. Ma tkunx waħdek, jekk inti illum din is-sentenza li qed jgħidilna anki jekk għandek xi ħaġa moħbija u għadek ma ftaħtix mhux qed ngħid għalik, qed ngħid fuq xi tkellimna. Fuq il-fidi li qed nistennew biex jaħlisna anke fit-tifħir qed jgħidha. Biex jaħlisna, però ħanajdlek, dan il-mulej li qed nistennew biex jaħlisna, kellu l-epoka tiegħu wkoll ta' tbatija u ta' dalma dal-mulej. Ma ili sera bid-dalma, ta' ili xi 3 snin sejrek. U 33 ta' għax mill-bidu bedaw. Jaqla fuq wiċċu jagħmel indemonjat, ma nafx ma jruħ. Minn hekk imma s-saħrax dawn l-aħħar 30 għax ili. Però ħanajd. Ili minn kont żgħira abbużata jiena forġiri is-saħrax ħafna allura meta se ninħelsu għax ma nistax orret għandi fidi fall-amma il-poplu tiegħu miġuħ. Tix ngħidlek naqra jien qed nagħmel preparazzjoni hekk biex il-qudiem tisimgħu hekk fuq Santa Teresina tal-Bambin Ġesu. Li qajmet li ġismi xewk din il-persuna. Forsi tgħinek din ara għax li għanitni. Din oħta qaltilha kienet iż-żgħira Teresina. Oħta qaltilha jien ma naħsibx li inti l-mulej li lek se għaddik minn ħajja ta' tbatija li din mietet 24 sena tbatija kbira. Però kien hemm xi sentenza li qalet bqajt naħseb fuq dak li qalt li Mari kellha xi 14 years dan. U bdiet tgħidlu, mulej ara ma tagħmilx bħalma qalet Mari, jiena nixtieqek u kienet dak li tajt tħossu veru. Qaltlu mulej jien nixtieq li l-faraġ kollu li jeżisti u li jien għandi ngħaddi minnu, please, dawwaruli f'imrar. Għalli nkun nista' għax tam tarfitu, għalet jiena l-Alla kont naraħ
b'velu trasparenti ħafna ħafna, għax kella ħafna lajnejn tal-fidi, il-fidi u t-tama li qed jgħidlek dan Ġesu ekku illum. Tinsab fiex tinsab, ejja għandi. Tkellem ma dak, tkellem ma l-oħra, tkellimt magħna fuq ir-radio. Imma ibqa' emmen li qiegħed hemm. U hi wkoll ma kienx tħossu, ukoll ma kienx tħossu, Għawjat imma ma tħossux, Li m'hemmx għalfejn tħossu l-mulej. Il-mulej fidi qiegħed hemm. ġofija. Imma xorta l-abbandun. Abbandun jibsa, Però inti, badda l-abbandun sintendi. Inti l-abbandun dini bħalissa d-batija tiegħek. L-abbandun. Kollu nikbi bil-karba biex jħallisni. Għandu kulħadd jgħid bħalissa ninsara hekk għax anke tifħiri għadek. Le, mhux biex teħlisni aħna ngħidlu, biex nagħmel dak li trid inti. U tħossok ħafna iżjed differenti bil-inti tgħidlu eħlisni. Għax aħna ma jfiss. Għaxina għaddejjien, fordi anka t-tifil jgħidlek għalisni mid-did batija, Imma insomma, rritna t-ċans nħalliħor, imma proset. Thank you very much. All right, Hidi, ringrazzjak ta' dak li sabna fl-imkien. Il-mulej miegħek u li tolbu tibqa' f'moħħna u f'talbina taħi. Kristjani vera tjaqalaw, fodri għaddejjien palissa. Nħallu fidej il-mulej dejjem ta' il-mulej dejjem rebaħ. Nitolbu għal xulxin. Illa bħalissa ma nix telefonati, pero għada miftuħa l-linja għal min jixtieq iċempel u taqsmu maħna dak li il-kelma laqtitkom fuqa. Sakemm hekk jkollna xi telefonata oħra, kopli daqsxejn ħsib żgħir fuq dak li għadna llum meta l-mulej tkellem fuq iċ-ċkejknin. Min huma? Iċ-ċkejknin mhux bil-fors huma l-injoranti jew il-fqare, jistgħu jkunu ta' skola imma orrif u għumli biżżejjed biex jilqgħu bil-ferħ it-tagħlim ta' Ġesu li kuljum jiġi aġġornat permezz ta' studjużi tal-Bibja. Dawn il-ħwejjeġ li għadin insemmu dawn li huma il-messaġġ ta' Ġesu, dak li irrivelalna. Il-mulej irrivelalna tiftakru il-bejatitudni. Iva missier, għax hekk joġob l-rrieda tiegħek għal dis-sentenza llum Ġesu fis-silta li rriflettejna fuqha. Meta l-iskribi, il-Farizej u l-orrif oħra ma aċċettawx l-aħbar it-tajba, Ġesu għaraf kemm il-missier jirrispetta l-għażliet ħilsa li jagħmel il-bniedem. Semmija semmettilna għaddejjem minn ħafna. Alla jirrispetta l-għażliet li jagħmel il-bniedem, anki meta ma jkunux tajbin. Ġesu jingħaqad mar-rieda tal-missier u jirċievi minn għandu dawl li dan hu falliment temporanju anke dan li qed jiġrilna. Għalli nisimgħu naqra telefonata. Mela, tista' tkellimna nsellmulek. Yes, bonġu għalika. Bonġu nsellimlek. Dan huwa suġġett importanti ħafna rigward ir-rida talla. Iva. That's what it is. Ir-rida talla. Issa aħna bnedmin ċkejknin li u dimalla aqas ta' nemla u ħdejn il-junfant ma nista' nikkomparaw. Aħna koċ ċelluli ma' qudin ma' xulxin, fil-kobor talla kważi ma' nisistux. Imma b'dana kollu, Alla ollina meta tagħna ruħ u għamilna bnedmin li jaħsbu, jistgħu jħobbu, jistgħu maqdru, jistgħu jobodu fil-volontà tagħna, xalla tagħna kif għadtu intom ir-rida, il-free will. U Alla jippermetti anke dak li ma jrid isir
ħalli li l-bniedem jagħmlu. Ekku. Alla lilna l-bnedmin biex namlu vendikazzjoni kontra tiegħu. Marel, preċis, Iva. L-insulentaħ intuħ bis-sieq, nofs ulu f'wiċċu, intuħ bil-ħarta, insamruħ mal-ewda. Dan namlu aħna kull jum, kull minuta ma' dinja kollha, kullum kien. Dak li namlu Alla u b'dana kollu Alla ħallina namlu dak li aħna niddeċidu għax tana l-libertà. Però dak li namlu skont il-ġustizzja talla irridu impattu għalih, irridu natu kont lill-Alla. Għax għalkemm Alla huwa imħabba u ħnina u nitkellmu ħafna fuq daw l-affarijiet, imma xi darba forsi darba insemmu il-ġustizzja tiegħu. Bħalli kieku il-ġustizzja tiegħu kienet Honolulu. Ok? U mhux preżenti. Għax l-istess imħabba tiegħu hija l-istess ġustizzja. U l-istess ġustizzja hija l-istess ħinina. Wieħed Ġesu stess għalinna għal-purgatorju u anka l-infern ma toħorġux minn hemm mill-purgatorju qabel ma tħallsu sal-aħħar sent, sal-aħħar ħabba, ok? Meta il-mulej jażel fir-rida tiegħu li hija infinita, aħna ma nafux qegħdin nagħmlu ħafna drabi naraw sa mniħimna, ok, mala qed jara mijiet il-bot, ekku, Alla jibatinna anka slaleb, ok? Għalfej, għax mi jobodna jon kan nerdi fixkinna, le. Is-salib, per eżempju, is-salib huwa dak is-simbolu u dik il-ħajja li Alla jażel għalina biex impattu għal nubit, jekk naċċettawh, impattu għal nubietna, impattu għal nubit tad-dinja, all right? Innaqsu l-pini mill-purgatorju u mbagħad imorru ngawduh fil-ġenna. Jekk aħna ma jkun nislaleb u diffikultajiet fil-ħajja, aħna kif nimpattu Sorry, mister, jekk tista' ekkun għax il-ħin qed jagħmel ħafna taw u rridu nkunu preċiżi biex nifhmu. Nirringrazzjak minn qalbi ta' dak li inti qsamt magħna. Le, il-mulejtina kemm irid ħniena u mħabba waqt li qegħdin ma jekk jasal il-puntana u nibqgħu ma rridux, nafu x'vera x'għad jiġri. Però sa nifqu għawez is-semmija jiena ekkun nixtieq kull ma nagħmelu nfakkarkom li dan il-programm jiġi imtenni ekku is-sibt fil-5:30 ta' filgħodu. Issa jew ninġabru ħalli infaħru nirringrazzjaw lil mulej ta' dak li għamel magħna mhux illum biss imma tul din l-iskeda kollha. Nisimgħu it-talba. Inrodlok ħajr mulej Ġesu tal-kelma tiegħek li mhux biss tajta lid-dixxipli 2000 sena ilu, imma li llum ukoll tajta anke lili. Għatini l-Ispirtu Qaddis tiegħek sabiex bil-qawwa tiegħu ngħix kuljum fid-dawl tagħha u sabiex b'mħabba inwassala lejn l-oħrajn. Dan nitolbulek bl-interċessjoni ta' Ommok Marija li kienet l-ewwel waħda li laqata f'qalba u f'ħajjitha. Għall-glorja tal-Missier li miegħek jgħix u jsantan flimkien mal-Ispiritu Santu. Amen. Jiena nirringrazzjakom u flimkien issa spiċċajna b'Mojra, Joanne li tatna s-sem tagħna Joan u anki Romina. Insellmulkom u nirringrazzjawkom li kontu magħna tul din l-iskeda. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Jew fi skit ta'